Ġiet inawgurata r-raba' edizzjoni tal-Festival Kontemporanju tal-Arti Viżiva Valletta International Visual Arts Festival, magħruf ukoll bħala Viva 2018. Festival li joffri pjattaforma lill-artisti viżivi kontemporanji Maltin sabiex juru x-xogħol artistiku tagħhom. Is-sibt filgħodu l-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici fi spazju kreattiv fil-Kavallier ta' San Ġagbu l-Belt Valletta żar esibizzjoni bħala parti mill-festival. Fil-Festival Viva qed jipparteċipaw aktar minn 50 artist li ħadmu fuq 11 l-esibizzjoni u avvenimenti relatati mal-arti kontemporanja. Rupert Cefaj, chairperson tal-Fondazzjoni Kreattività, tagħna toma tal-avvenimenti li ser isiru waqt Viva ta' din is-sena. Festival li se jiġi fit-tmiemu fis-27 ta' Mejju. Nissuġġerixxi ħafna li anke wieħed imur jara l-eżibizzjoni li hemm il-German Maltese Circle u l-School of Art huma żewġ proġett interessanti ħafna u hemm proġett interessanti ħafna għaddej il-mitna ta' Ganu Birkirkara. Hija parti mill-filosofija tagħna li għalkemm aħna ċentru ta' kreattività ma nżommux il-proġetti tagħna fiċ-ċentru biss, imma li noħorġu barra ċ-ċentru u nwaslu l-messaġġ tal-arti viżiva wkoll barra miċ-ċentru tagħna. Fil-waqt li faħħar is-sem tal-artisti u l-organizzaturi f'dan il-festival, il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici innota kif Viva huwa festival li stabbilixxa ruħu sew fl-avvenimenti kulturali ta' pajjiżna u tenna kif il-Gvern jinsab impenjat li jiżgura kultura aċċessibbli u inklusiva għal kulħadd.